Tijak illum għattilkom dal-programma għanna ħafna affarijiet, għaddi minn qudiem ma importax. Ħudu l-pożizzjoni fin-nofs, grazzi l-ħawa kallejja, għaddi. Mela, sakemm jippreparaw għal dil-kanzunetta sabiħa wkoll anke jekk naqra iktar ħatitlu fiha, dal-waqt ukoll wara dil-kanzunetta għandna l-aħwa Faniello, l-aħwa ta' Helen u Renato Mikallef, għandna ħafna aħwa, ibqgħu hemmhekk ħankunu magħkom dal-waqt bla dubju, però issa ħanisimgħu live waqt sibtek sinjuri lil Kevin u lil Kurt Kallejja. Darejtni ħażin biex nderri neħtieġ li nkun dejk kemm kien jiswili li qatt ftit attent int lil maġġieri għajn ta' fer nħossok qribi kull ħin nitkellem waħdi u ndur f'nofs tal-lejl jekk mhix imħabba li għandi għalik ara x-xemx mhux tila turi sew fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss b'għajnejja nar memx ħlifek ngħid għalija min wiċċek nil-maħdija din qalbi tgħix bl-imħabba lik ma rridekx tinsa l-wedid nerġa' ntennilek li lilek irrid int l-aqwa tama ħall-isbaħ ġejjin ersa qrib ħadd tisma' dan il-kliem fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss b'għajnejja tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija min wiċċek nil-maħdija dil qalbi tgħix b'imħabba lik kont ħlomtu blu li mħaddam lek finni ked bdejt nirtot għax rajtek sir għal-bor fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss b'għajnejja tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx ħliefek ngħid għalija min wiċċek nil-maħdija dil qalbi tgħix b'imħabba lik